Il-ħin huwa wieħed mill-aktar suġġetti li ħafna nies jaħsbu illi jrid ikollok biex dak li jkun jagħmel il-progress fejn jidħol il-fetlos u it-toning. U tajjeb ngħidlek illi pereżempju jsibu illi l-aktar eżerċizzju effettiv għat-tul ta' żmien anke l-metabooliżmu tagħna huma eżerċizzji li jsiru fi qsar ħin u biktar intensità. Mela pereżempju hemm studju li kkumpara l-istess nies eżatt. U daw qalulhom l-ewwel għamlu pereżempju siegħa u imxu fuq treadmill jew inkella mixja normali. U l-istess nies imbagħad fi ġranet differenti qalulhom issa darba ħadd tagħmlu 6 ġirijiet, 6 sprints. Ta' kemm tifilħu intom, ġifieri iġri u sawa ta' nifsek tiqafx tipo, pereżempju joħodlok 20-30 sekonda skont dak li jkun kemm jiġri ovvjament. U bagħad ikkumparaw kemm ikunu użaw enerġija jekk hux dik is-sija mixi. Jew inkella jekk hux f'daw il-ftit sprints li jidher li kienu bej 4 u 6 sprints kollox. Illi jiġifieri qed ngħidu aħna ħadulhom ejja ngħidu b'kollox 25 minuta għax da ma bdewx jiġru waħda f'waħda. Tiġri taqta' nifsek tistrieħ u mbagħad terġa' tagħmel oħra u terġa' tagħmel l-istess. Mela tiġri taqta' nifsek tistrieħ u terġa' tagħmel oħra. Sabu illi avolja daw kienu qed jagħmlu sempliċiment 30 sekonda 20 sekonda ta' sprint, ħarqu ħafna iktar kaloriji milli kieku meta kienu għamlu dik il-sija mixi biss. X'qed nipprova ngħidlek. Ġifieri l-eżerċizzju mhuwiex kemm iddum tagħmlu li jgħod, imma x'tagħmel f'dak il-ħin li qed tagħmlu. U anke fejn jidħol preparation tal-ikel, illum hawn servizzi, illum tista' it-tek tnejn bil-mobile u ftit tal-ħin wara jasallek l-ikel waħdu, ġifieri qas għandek bżonn ħin tipprepara. Però tgħidli jiena nippreferi jekk insajru jien u għaliex le. Ukoll inti inqas ma iddum is-sajjar għax normalment aktar ma ndumu nitfgħu ingredjenti u nagħmlu affarijiet aktar qed nagħmlu dak l-ikel mimli kaloriji, tipikament mhux bil-forsa. Għax naf kemm hawn minnkom illi tifhmu fil-kċina u tistgħu tgħiduli le jiena għatex kemm indum inkewwes fil-kċina ma noqgħodx inżid affarijiet li jħaxnu, mhux qed ngħid għal dawk in-nies. Qed ngħid għal min li joqgħod jagħmel dal-komplikazzjonijiet ta' riċetti u jdum fil-kċina b'tali mod li jaqta' qalbu jgħid għax jiena biex niekol healthy, b'tali mod li joġobni jrid iqatta' ħafna ħin kċina mela ma jgħodx għalija. Fil-verità, inqas ma nużaw ingredjenti, inqas qed inżidu kaloriji żejda. U għal daqstant, iktar ma l-ikel kważi jkun plain, inqas fih kaloriji. Imbagħad ovvjament insibu xi tip ta' bilanċ. Jiena ma jistax ikun noqgħod dejjem niekol, pereżempju jien naf xi naqra tiġiġ molli u xi patata mollija biss għax ħataqbiżli. Imma x'qed nipprova ngħidlek. Is-sempliċi huwa l-aktar illi ħajjejna anke fejn jidħol il-preparazzjoni tal-ikel għax normalment is-sempliċi huwa l-aktar illi ma fihx kaloriji. Mhux qed nirreferi ngħidu qed niftaħ xi pakketta u nikol dak l-imbarazz jew niftaħ jien naf xi kaxxa tal-ġelat u nikol lejla. Qed nitkellmu fuq ikel naturali. Illi hemm ħafna ikel naturali illi laqqas biss għandu bżonn tisjir. Ħansemmi ftit. Jekk ħansemmu fuq xaħmijiet tajbin, hemm iż-żejt taż-żebbuġa, hemm il-lews, hemm il-ġews, hemm l-avokado, għandek xi ftit peanut butter li idealment ikun organiku. Jekk ħansemmu l-carbohydrates, għażla kbira ta' frott. Hawn Malta imberkin bl-għażla ta' frott illi għandna. Tajjeb, dak ukoll diment li taħslu sew, għal mhux hemm fejn isir forsi joħod minn it-neħielu l-qoxra u daqshekk. Il-proteini għandek il-Greek yogurt. Għandek imbagħad pereżempju anke għaliex le għal minn minna ma tantx jogħġbu ikel differenti ta' proteini, protein shakes illi importanti li naraw li jkunu ġenwini. Ġenwini fl-ma sens illi jkunu baxxi fil-kaloriji, għoljin fil-proteini, imma baxxi wkoll fil-zukker fix-xaħmijiet. Jekk ikollok xi dubju tiddeq xejn tistaqsini u kun nista' nirreferik anke għal dawk li naħseb l-aktar li jistgħu jgħinuk li jidħlu hawn Malta stess ta' bil-qalb kollha. Imma mbagħad fejn jitlu proteini, hemmhekk fejn forsi ikollna bżonn kultant xi naqra taġen jew xi naqra l-forn whatever. Għax qed nitkellmu fuq laħam abjad, laħam aħmar, ħut, tajjeb, jew inkella kif semmejna il-Greek yogurt m'għandu bżonn pereżempju l-ebda tisjir. Il-bajt ikollu bżonn ftit tisjir. Naħseb fimtni. L-aktar ikel illi jista' jgħinna fil-vjaġġ tagħna biex inkomplu tilfu xaħam u nittonjaw normalment m'għandux bżonn ħafna ħin. Dik waħda. L-exercise kif semmejtilkom mhux qed ngħidlek isma' minn issa l qudiem iqaf imxi, aqbad iġri u aqbad sprintja, għax naf illi
uħut jew ħafna minnkom li taraw daw il-videos ma tkomx esperjenza ta' training. U naturalment jista' jkun jaqtalkom qalbkom illi tagħmlu xi ħaġa estrema bħal taqtu tiġru sa ma taqtaw nifiskom. Imma l-punt li nfissrilkom li wassilkom huwa illi mhux kemm intom tagħmlu oġġett imma x'tagħmlu fil-ħin. Infatti aħna New Better Life illi għandna l-istudio tagħna in-Naxxar u għandna ħafna mill-membri wkoll illi jagħmlu dawn l-exercises magħna online jew live fuq iż-Zoom. Mela fl-istess ħin li kienu qed isiru n-Naxxar hemm diversi nies madwar Malta, għawdex nies li jgħixu Maltin li jgħixu l-Italja, Brussels, Luxembourg, etc. Mela nselmihom għax kif kollha jafu min huma. Jingħaqdu bħala live fil-ħinijiet tas-session u jagħmlu l-exercises ma' dak il-ħin stess. Hemm min imbagħad jara x'għamilna dakinhar u jagħmilhom aktar tard recorded. Jiġifieri anke dik għal min pereżempju jisiba diffiċli biex jislotja xi ħin partikolari, jista' jagħmel l-eżerċizzi fi x'ħin irid. Mela again, m'hemmx bil-fors li inti teħel ma' ċertu ħin l-tema tal-lum hija l-ħin, l-importanti oġġett li tagħmlu mhux minn fejn tagħmlu. Okay, il-maġġoranza jippreferu u nifhimhom illi jiġu in-Naxxar fejn hemmhekk ħadd tiltaqa' ma' nies bħalek li qegħdin fl-istess dajsa tiegħek għax aħna it-training li nagħmlu mhux adattat pereżempju għal ballerini jew għal bodybuilders jew għal footballers, imma għalina li għandna xogħol regolari li għandna bżonn l-exercise għal diversi raġunijiet, normalment l-aktar fosthom biex ikollna saħħa aħjar, biex inżidu t-teknik, biex neħilsu mix-xaħam, biex inkunu aktar kalmi, allura anke neħilsu mill-istress, biex nitalmu nażlu ikellu mhux ieħor illi qed jgħin f'daw il-proċessi wkoll, eċċetera. U għaldaqstant meta tkun fiżikament preżenti normalment ħafna nies jesperjenzaw vantaġġi akbar. Tajjeb, ġifieri jħossuhom aktar komdi illi jiltaqgħu in person ma' dak li jkun. Ħajkun hemm dejjem coach illi kif qed ngħidu, mhux ħanagħmlu tul tal-ħin, ħanagħmlu sempliċement nofsija. Nofsija illi fiha ħanagħmlu exercises differenti, exercises varjati biex qatt ma jkun l-istess, biex inti tħossok illi qed tagħmel affarijiet differenti minn tas-soltu. Naturalment ikun hemm mużika varjata, ikun hemm l-arja kundizzjonata, ikun hemm il-fannijiet ukoll. Kollha metodi ta' kif aħna f'qasir ħin nistgħu noħorġu il-massimu tar-riżultat. Tgħidli x'għandu x'jaqsam, imma hemm anke showers, changing rooms u lockers. Għandha ħafna x'taqsam mar-raġuni illi jekk aħna rridu again nifrankaw il-ħin b'tali mod illi dan l-oġġett din ir-rutina inżommu għat-tul ta' żmien, irridu naraw illi hija kompatibbli, jiġifieri illi tgħinna fil-ħajja ġenerali, fl-imma sens. Kemm hu aħjar illi jien għamilt il-workout tiegħi, is-session tiegħi, mort ninħasel u komplejt bħajti mhux għamilt is-session. Irrid nerġa' immur fit-traffic biex immur id-dar. Mid-dar nerġa' mmur it-traffic biex immur fejn kelli mmur wara, whatever. Kemm hu aħjar jekk tinħasel tkun lest tibqa' sejjer fejn għandek tmur. Tajjeb. U għaldaqstant hemm 12 shower għall-irġiel u 12 shower għan-nisa biex kull min ikollu bżonn jinħasel jbiddel il-lesti wara s-session għandu dik il-faċilità ukoll. U da kollu għalfejn qed insemmih. Għar-raġuni li bdejt biha. Il-ħin li tant huwa prezzjuż għalina. Irridu naraw kif nagħmlu l-aħjar użu tiegħu. M'għadux iż-żmien li tagħmel xi siegħa u nofs il-ġim, xi nofs siegħa fit-traffic biex tasal. Għax ikollok min u nifhimhom illi jaqtala qalbek raġuni ta' ħin. Imma f'qasir ħin anke fil-kuċina nista' nagħmlu progress kbir, progress illi jgħin biex inkomplu nkunu aktar kalmi, ikollna aktar flessibilità, mobilità, għax b'ġebla waħda, grazzi għal dal-exercise u l-ikel naturali, intejbu ħafna setturi mhux ta' ħajjitna biss, ma tiskanta kemm ikollna anke ġenituri li jgħiduli anke t-tifla bis-saħħa tiegħi, it-tifel qed jikkupjaw mill-eżempju, issa qed insajjar healthy għalihom ukoll. Issa anke huma qed japprezzaw draw kemm tħossok aħjar meta tagħmel dawn l-affarijiet li qed insemmu. U għaldaqstant ngħidlek għamel kuraġġ jekk inti għalik ukoll din hija xi ħaġa importanti. Għax tajb insemmuha. Jekk għalik hija importanti, ħassib il-metodu, ħassib it-triq ta' kif inti fil-ħin li għandek toħroġ l-aħjar riżultat. Jekk hux għax tiġi n-Naxxar, jekk hux għax tagħmilhom online mid-dar, jekk hux għax qed tiekol iktar sempliċi. Minn dak il-ħin dejjem nistgħu naraw kif nagħmlu użu aħjar minnu, tajjeb, b'tali mod illi nkomplu mexjin il-qudiem. Aħna New Better Life kif qedtilkom nagħmlu daw in-nofsija sessions, għandna anke nutritionist bħala parti mit-tim tagħna
illi di xogħla ħajkun illi apparti li tagħmellek pjan tal-ikel personali skont inti, it-tip ta' xogħol li tagħmel, il-pis tiegħek, il-ġeneru tiegħek, l-età tiegħek, eċetera, ħafna fatturi, speċjalment ukoll x'tista' ssajjar, x'jogħġbok, x'idejqek, eċetera, ħalli tagħmlu personali għaċ-ċirkostanzi tiegħek. Xogħla jkun ukoll illi mbagħad issegwi biex tara x'inti tagħmel. Ġifieri altru persuna tik id-dieta u tħallik waħdek. U altru persuna illi tkompli jissegwik billi inti staqsjar tixtieq qalbek, tibgħat tara ritratti ta' x'qed tiekol ħalli jgħidlek pereżempju change this, do that stuff inti. Ittik naqra feedback bħal dik it-teacher tal-privat illi qed tara x'inti tagħmel u tgħinek biex tkompli mixja il-qudiem. Għal daqstant jekk nistgħu ngħinukom min naħa tagħna wkoll jiena Mattejus Grasso minn A New Better Life, tistgħu tkellmuna jew fuq il-Facebook page tagħna A New Better Life fuq il-mobile number 99003909. Tajjeb, mhux dejjem kun nistgħu naqbdu telefon u timmaġinaw ikollna ħafna meetings u ħafna sessions, eċetera, però speċjalment SMS kun nistgħu nwiġbulkom u mbagħad inċattulkom lura fil-każ jew inkella sabuni personali Mattejus Grasso fuq Facebook. Nawguralek is-saħħa u l-ġid.